Eluf ta' xufiera li jużaw is-servizz ta' triq tal-balal ta' kuljum qed ikomplu jsibu ma' wiċċhom inkonvenjenzi kbar minħabba traskuraġni fl-ippjanar tal-proġett. Xufiera li tkellmu ma' Net News spjegaw kif it-taħwit qed iwassal biex fost l-oħrajn filli jsibu parti mit-triq b'żewġ lanes u f'salt din tonqos għal lejn waħda mingħajr tabelli ta' notifika. Bl-istess mod wieħed jista' jinnota li partijiet sostanzjali mill-bankini jinsabu maqluwa bl-iskuża li minnhom għaddejjin is-servizzi. Iżda ħadd mill-awtoritajiet ma jidher li qed jagħti każ kif la darba jkun idlam wieħed jista' faċilment iweġġa għax ma jindunax b'xi ħofra. Is-sitwazzjoni f'din it-triq qed tkompli żżid l-inkonvenjent lix-xufiera fost l-oħrajn anke b'xi inċident. Fil-fatt f'24 siegħa din it-triq rat żewġ inċidenti, persuna minnhom soffriet minn feriti gravi. Il-persuni li tkellmu ma' Net News qalu li din is-sitwazzjoni ma tistax tibqa' dejja kif inhi. Innutaw kif li kieku proġett bħal dan sar minn fondi tal-Unjoni Ewropea kien ikun hemm aktar dixxilpina fl-immaniġġar tal-proġett. Iżda la darba dan mhux il-każ, ir-residenti qed ikollhom ibatu minn inkonvenjenzi ta' trabijiet u tibdil kontinwu mingħajr ma għandhom indikazzjoni ċara ta' meta se jitlesta dan il-proġett.